Il-Kunsilliera Laburisti ta' San Ġiljan qalu li kienu kostretti jitilqu l-barra mill-laqgħa tal-Kunsill li saret nhar it-Tnejn wara kliem dispreġjattiv li beda jgħaddi s-Sindku Guido Dalli fil-konfront tagħhom. Dan il-kliem intqal wara diskussjoni fuq deċiżjoni li kienet ittieħdet fil-laqgħa preċedenti fejn kien ġie deċiż li dawk l-istabbilimenti tal-inħawi ta' San Ġiljan illi kienu ddepożitaw 100 euro fil-festa ta' San Patrizzju jerġgħu jingħataw flushom lura wara li kienu mxew fuq il-kundizzjonijiet imposti fuqhom mill-istess kunsill. Is-Sindku Guido Dalli rrid li l-Kunsill Lokali ma jirrispettax il-kundizzjonijiet tal-ftehim u barrokanza kbira għad dokumenti degradanti li fi kliem il-Kunsillieri Laburisti ma ħallewx lok li l-laqgħa tkompli mixja b'mod seren. Il-garanzija tal-istabbilimenti kienet li għandhom inatfu ż-żona tagħhom wara tmiem il-festa ta' San Patrizzju. Is-Sindku Dalli reġa' qajjem din il-kwistjoni biex dawn ma jingħatawx flushom lura meta l-Kunsill Lokali kien diġà approva li dawn għandhom jingħataw il-flus dovuti lilhom fil-laqgħa preċedenti. Fostajjat insulti u xeni xejn dinjitużi tas-Sindku Guido Dalli tant li kellu jiġi rapportat lil bord tal-Governanza u d-Dipartiment tal-Gvern Lokali, il-Kunsilliera Laburisti wara oġġezzjoni kbira ma kienx fadlilhom soluzzjoni oħra għajr li jitilqu l-barra mill-laqgħa. Il-Kunsilliera Laburisti qalu li dan l-aġir ta' tmexxija ta' Sindku fil-laqgħat tal-Kunsill huma indikazzjoni ta' djufija fil-ħsieb, mod ta' tmexxija f'ira u nuqqas ta' għaqda meta wieħed jista' aktar b'mod prattiku jirreferi għal minuti preċedenti u jasal għal konklużjonijiet tiegħu. Din kienet it-tielet darba li l-Kunsilliera Laburisti kellhom jitilqu l-barra mill-laqgħa minn kemm ilu fil-kariga is-Sur Dalli.